La darba qalbek edem tagħmel minn kollox biex tgħix wara Ġesu u tkun dedikat għalih u għall-poplu talla. Dik kienet xi ħaġa li kienet dejjem fih, ġifieri kien jagħmel minn kollox biex jgħin dak li jkun, anke għandar tal-Providenza pereżempju kemm il-darba ħadem, ġifieri f'qalbu kienet dik li jgħin. Kliem il-Provinċjal tal-Ordni Karmelitan f'Malta, Patri Joe Saliba, meta tkellem magħna dwar Patri Viktor Enriquez, Karmelitan li tilef ħajtu nhar l-erba' tal-ġimgħa li għaddiet fl-età ta' 75 sena. Patri Viktor sofra attakk tal-qalb waqt li kienet jagħmel l-eżerċizzju li tant kien għal qalbu sajf u xitwa, dak li jom fl-ixtajta ta' taħt il-kunvent tal-Karmelitani. Il-qudies għar-ruħu nżammet l-erba' filgħodu fil-Knisja Parrokkjali tal-Madonna tal-Karmnu tal-Balluta, iċċelebrata mill-Pirjol tal-Kunvent Patri Charles Mallija. Patri Viktor twieled il-Belt Valletta fit-30 ta' April tal-1945 fit-tmiem it-tieni Gwerra Dinjija u ġie ordnat saċerdot fil-5 ta' Settembru 1971. Huwa serva l-Ministeru kollu tiegħu prattikament fil-Kunvent u l-Parroċċa Karmelitana tal-Balluta sa mill-ewwel professjoni tiegħu lura fl-1964. Għajr għal 4 snin meta serva fil-Kunvent tal-Bażilika tal-Karmnu fil-Belt. Għalina kienet xogħol kbir tajjeb, hawnhekk kien ilu ħafna snin, prattikament għal 3 snin biss kien ilu nieqes minn hawn, imma kien impenjat ħafna. Ħadem ħafna fost il-batuti u żgħażagħ, partikolarment fiċ-ċentru taż-żgħażagħ Karmelitani fl-istess parroċċa, kif ukoll serva bħala kappellan tal-ajruport u viċi kappellan tal-Forzi Armati ta' Malta. Anki ma' ħafna familji. Hawnhekk jiġifieri il-parroċċani f'qalbhom kien kellu xaġa partikolari normalment ta' 9:30 kull jum kien għad-9 u anke ta' nofsinhar. Il-vokazzjoni saċerdotali tiegħu anki ħaditu fid-djar tal-anzjani fosthom fl-isptar żammit klabb. Kien attiv, xorta baqa' attiv. Pereżempju, ġifieri anke kien imur qaddes regolarment żammit klabb mal-morda, ġifieri kien għadu attiv diversi postijiet. Bil-preżenza qawwija tan-nies li mlew il-Knisja u s-saċerdoti li attendew għall-funeral, kien evidenti kemm Patri Viktor Enriquez kien maħbub u kemm it-telfa li ġarbet il-Provinċja Karmelitana flimkien mal-Ġiljaniżi u Slimiżi kienet kbira.